Malta tinżel 12-il post fl-indiċi dinji dwar libertà tal-istampa fis-font dinji fejn inqas minn 10% tal-popolazzjoni fid-dinja qed tgħix f'ambjent fejn ġurnalisti jistgħu jippratikaw il-professjoni tagħhom b'mod liberu u indipendenti. Fis-tqarrija fl-okkażjoni tal-jum dinji dwar libertà tal-istampa ċelebrat fi 3 ta' Mejju, l-organizzazzjoni Reporters Without Borders tajt li 74% tal-popolazzjoni tad-dinja qed tgħix f'sitwazzjoni ta' libertà tal-istampa diffiċli għall-aħħar. Mhux biss f'pajjiżi dittatorjali, imma kif pajjiżi li huma demokratiċi bħal Messiku u l-Indja. Meta wieħed iżid il-pajjiżi fejn il-libertà tal-istampa hija meqjusa bħala problematika, il-perċentaġġ jitlaq għal 91%. Is-sitwazzjoni f'Malta marret lura kif pajjiżna ħa daqqa ta' 12-il post l-isfel mill-65 post is-sena li għaddiet għas 77 post. Fost raġunijiet imsemmija fir-rapport u r-reżistenza minnaħa tal-gvern ta' Joseph Muscat għas sejħiet li saru f'Malta stess kif ukoll fuq livell internazzjonali biex tinfetaħ inkjesta indipendenti li tinvestiga l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017. Għaddiet aktar minn sena u għad m'hemmx ħir dwar minnu l-moħħ wara d-delitt. Ir-rapport dwar Malta jkompli l-ambjent f'pajjiżna qed ikun dejjem aktar ostili fil-konfront ta' ġurnalisti indipendenti. Ministri u deputati parlamentari apertament jippruvaw jiskreditaw ġurnalisti investigattivi. L-isqarrija ta' Reporters Without Borders tkompli il-perċentwal dinji u daqshekk qawwi għaliex l-iktar pajjiżi li għandhom popolazzjoni kbira jinsabu fil-parti t'isfel tal-klassifika. Fil-fatt, l-Indja u ċ-Ċina li għandhom popolazzjoni ta' 2.7 biljun persuna bejnietom jinsabu fil-140 u l-177 post rispettivament fl-indiċi ta' 180 pajjiż. Minnaħa l-oħra, il-pajjiż li jinsab fl-ewwel post, in-Norveġja, għandu popolazzjoni żgħira ta' 5.2 biljun persuna.